Wara li l-Partit Nazzjonalista ħareġ linji gwida biex il-kandidati li qed itelqu għall-ogħla kariga ta' kap ma jistgħux jieħdu sehem f'dibattiti, staqsejna liż-żewġ kandidati, Alex Borg u Adrian Delija, dwar il-pożizzjoni tagħhom f'dan kollu, bit-tnejn li huma jwieġbu b'mod differenti. Inizjalment Borg u Delija lanqas setgħu isemmu lil xulxin fl-intervisti li jsirulhom, iżda wara barax ta' kritika kontra regoli estremi, il-PN irtira biss din il-prassi. Ifaċċjajna b'mistoqsijiet simili liż-żewġ kontestanti li fil-passat kienu meqjusa bħala ħbib kbar, sakemm id-deputat Awċi tradixxa lill-ex kap skont dak li jgħidu l-qreb nies ta' Delija stess. Waqt li hu sigriet magħruf fid-dar ċentrali li għad-dibattiti Delija jissupera lil Borg, l-ex kap qalinna bla tlaqliq li d-dibattiti huma parti intrinsika mid-demokrazija u allura ma kienx qed jaqbel mad-deċiżjoni ta' tmexxija nazzjonalista. Mela, l-Partit Nazzjonalista ħareġ sqarrija li mhux se jkun hemm dibattiti bejnek u bejn Alex Borg, issa tistgħu issemmu l-xulxin imma bħala dibattiti ma jistax ikun hemm. Inti sejjaħ tal-dibattiti kont issa x'se tagħmlu, se ċċedi jew ħatibqa' tappella d-dibattitu? Jiena d-dibattitu dejjem jogħġobni. U kompla jgħidilna li hu jemmel ir-raġuni eventwalment issib ir-riżoluzzjonijiet tagħha biex bekk implika nuqqas ta' raġuni wara din id-deċiżjoni min-naħa tal-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Nazzjonalista. U naħseb illi ir-raġuni eventwalment issib ir-riżoluzzjoni tagħha kif għandu jkun. Meta mistoqsi dwar jekk hux se jibqa' jinsisti għal dawn id-dibattiti u qal li mhux se jbiddel il-ħsieb tiegħu. Se tibqa' tinsisti però jew le għal dawn id-dibattiti, se żżomm l-istess line ġifieri. Mhux se nbiddel il-ħsieb tiegħi illi d-dibattitu huwa tajjeb. Min-naħa l-oħra waqt li sarulu l-istess mistoqsijiet bil-kontra ta' Delija, Alex Borg għalina kif hu jirrispetta d-deċiżjonijiet tal-Kummissjoni Elettorali. U fatt magħruf li Borg qed jitmexxa minn nies bħal Ray Bezzina li t-leminija ta' Bernard Grech u l-eks Ministru George Policino, filwaqt li wkoll u qrib ħafna ta' membri fil-Kummissjoni Elettorali tal-PN u tas-Segretarju Ġenerali Charles Bonello. Serraħt ftit rasek illum li ma tistax tiddibatti ma' Delija. Il-kondizzjoni tistgħu jinbidlu minn ġurnata l-oħra. Tkun tressaq forsi xi ilment mal-Kummissjoni Elettorali biex tkun tista' tiddibatti ma' Delija. Rispett tal-Kummissjoni Elettorali ovvjament għax id-deċiżjonijiet tagħhom huma dawk id-deċiżjonijiet li imexxu dil-kampanja li għandna leadership. Wara li stqar li ma jiddejjaqx jiddibatti u ħarab mill-mistoqsija dwar jekk għandu xi ressaq dan l-ilment mal-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Nazzjonalista. La taċċetta li tiddibatti ma' Adrian Delija, ma taħsibx li għandek tressaq din anke mal-Kummissjoni Elettorali li tixtieq tiddibatti miegħu. Dak huma affarijiet li jistgħu jinbidlu minn ġurnata llum. Grazzi.